Dr. Chris Sajt, għed mill-kontestanti għal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Sajjemlek, għonet, grazzi tal-ċettaj l-istedina għal-intervista. Grazzi lilkom tal-istedina u kien pjaċir tiegħi li naċċetta. Ħarsa għajn il-riżultat elettorali ta' Ġunju. It-tieni telfa daqshekk b'ammont sostanzjali. Bħala politiku li servejt ukoll inti għal diversi snin segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. X'taħseb li wassal il-Partit Nazzjonalista biex baqa' ma kisibx dik il-fiduċja li kellu bżonn jikseb? Taħseb hija problema ta' ideoloġija jew inkella xi struttura interna tal-partit għaliex taħseb ġara hekk? Darkej fuq xulxin. Kien hemm diversi raġunijiet li żgur ma tistax telenkom f'ħin qasil, però jekk ikollok tasar dak li ġara, waħda mir-raġunijiet hija li fl-istorja politika tagħna gvern li jkun rebaħ l-ewwel mandat dejjem jirbaħ it-tieni mandat b'marġini ikbar milli jkun tela fil-gvern l-ewwel darba. Jekk naraw is-66 wara l-elezzjoni ta' 62 Borċolovir, Mintoff fis-76 wara r-rebħa tas-71, Fenek Adami fin-92 wara r-rebħa tal-87, dejjem fit-tieni mandat gvern jerġa' jiġi konfermat, dejjem isa hija naturali, hija prassi. Però mhux dak biss, kien hemm diversi raġunijiet oħra. Ir-raġuni prinċipali kienet ukoll kif il-gvern uża l-power of incumbency, kif uża l-poter biex allura seta' jilħaq l-aspirazzjonijiet, il-bżonnijiet, il-problemi ta' ċertu persuni, kif indirizza dawk il-problemi billi uża l-poter. Biex nagħti eżempji, ċertu ammont ta' promozzjonijiet, ċertu xogħlijiet mal-gvern, xogħlijiet mal-awtoritajiet jew entitajiet tal-gvern. Ma distak 40,000 ġieri daw ta' 40,000 xogħol. Kien hemm ukoll kienet waħda mir-raġunijiet. Kien hemm ukoll il-fatt li inti kellek il-pajjiż, speċjalment fejn tidħol l-ekonomija, li baqgħet tikber sena wara l-oħra. U hemmhekk il-gvern ħa il-krettu ta' dak li kien qed jiġri, ovvjament kien qed jiġri taħt il-gvern laburista, però aħna ma spjegajniex biżżejjed illi dak li kien qed jiġri fil-pajjiż kien ukoll frott ta' deċiżjonijiet importanti li ttieħdu minn gvernijiet suċċessivi nazzjonalisti bħal bżajna nitkellmu fuq il-passat tagħna. Aħna fil-passat tagħna żbalji kien hemm, imma kien hemm ukoll ħafna deċiżjonijiet tajbin, ħafna inizjattivi tajbin li dal-pajjiż għamluh dan li hu, pajjiż modern b'ekonomija b'saħħitha, pajjiż Ewropew. Il-gvern kompla jibni fuq dak illi kien hemm biex wasal għal riżultati illi kien hemm. Kien hemm ukoll l-ixju tal-korruzzjoni illi jista' jkun meta tħares lura li l-Partit Nazzjonalista fil-gvern li kellu ma rridx niftihem ħażin kellu jitkellem fuq il-korruzzjoni għax il-korruzzjoni kienet bla preċedent, allura ma setax ma jitkellemx b'saħħa fuq il-korruzzjoni, però ma spjegajniex biżżejjed xi tfisser il-korruzzjoni kif taffettwa lin-nies u ma intfajna iktar fuq tema waħda mingħajr ma spjegajna l-ħafna proposti tajbin illi kellna. Jekk illum tmur fuq in-nies u tgħidulhom il-Partit Nazzjonalista xi proposti jagħmel qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Fiex kien jikkonsisti l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista? Ħafna nies ma jkunux kapaċi jgħidulek proposta waħda jew tnejn. Ir-raġuni kienet li ma spjegajniex biżżejjed, proposti tajbin kellna programm elettorali b'aktar minn 500 proposta li wħud minnhom kienu proposti importanti u tajbin ħafna. Dawn flimkien ma' diversi raġunijiet oħra waslu għal dak ir-riżultat.